Għalmut l-fezzoppi għaddak l-switch. Madonna xħat qabanni. ħana ħalaqbat qabel ma nidħol għall-iżzob ta' miru. Ej, tiffinni dak is-sor mezzitlu 3 pixels jisek. Aħjar tajt ir-raġel jibda jagħmel lejk dieta għax jekk jikberna oħra nibda naħtaf jien naħtaf. Alla George, taf xem diskustanti George, għakin konet naħxilek dik l-insta model ta' bintek l-għamda kun ibda naraw iċċek fija. Nispara li tuħum għantom ma' George għax dik diskustanti. Tlaq l-emmek siħare għan l-zob ta' midi għalla jibda jaqret. ċi, faw l-empxej ġdida. Ba menx tixalba Buzu, top undercover agent. Jenu. Ta' farlajat l għal bus. Għalil il-ħin soldu. Għannak bżon partner, man. Skont il-regoli, madonna. U għja ċif, partner, ma tafx li jen għalla solo wolf, lone Madonna, wolf. battek il-paymo sentejn ilu biex tara jek għandhom skop fil-baguettes. Kull ma kellek tamel titfa' dejk ġorġob ta' baguette, boy. Sendejdom, ċqat tamelem. Kontet nodnat il-baguettes l-milfs, ċif, salla sentej. Mindu metlek lek, saw, dak il-samrani, ċiġrob kien jismu. Rubi, zet, il-itu l-mara, għatelli l-nifsu, niftakru, se. Mindu madonna, men. Għandek bżon, Buzu. Skont il-regoli, Excuse me, Mr. Buzu, can you remind me why you need my wife's car for this secret undercover interrogation? Alla, Rubi, zitlaq l-em daqna, l-ek għastoqtoduli. Bulla, ma' għakadġi bjela. Ej, għamal, ħasbet li kienet jaqli bjela. Issarda, maħana għajlek ta' kella, dik il-karozza kella naqata seat warmer zasel. Buzu, għaja. Jere, kien. Naħamur. Ġodaw għis-sit. Dakek, dar partner ġdid tijak. Nice to meet you. Dawru naqa San Malteas, għallu jisċi salna l-emmura għara si joġbu. Rasek, dismissed. Madonna, kemmu twili, kollin u paslura minna. Rajja, big boy. Kien jikolom il-bajd il-ġawanna. No, dismissed, rajja, armen, edil-ula l-em. Skyscraper. Davan jirriħ. Davan. Fraħ. Pornhub. Allura, Kert, smajt minn antiċif li għadek kif tasal San Malteas. Ekku. Nispera li minn tixuħet minn daw ta' dajes, għax għallan nifqallek razek iżda mattija. Nżom. Kaxa, bżobba minn vejn int. Għajd li naqallura. Taħxi ħafna b'dak ix-xar bjont l-għandek taħxi. Għawad najlega, għalla għod il-bot mill-kantonera tijaj, ħallina appastit salina ta' king. Somma, please to meet you. Importanti li najlek għaw San Malteas. L-ewwel ħaġa li namlu għan fitxu saltna. Saltna xtaħ? Saltna skonna n-nuwi b'xizmin Kristun għala xi virus pandamek. U tara xaħat supposti għat kwarantina ħireġ barra kienu jedduħ. Kienu jgħidu Allahu passiħor nifqak ma saltna ta' Kristu. Insomma, tant kem ħallit impad il-pandemik u nis mindu din mal-art. N-nis bdew jgħajtu djar pala saltna. Allora dik jisna l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu għalek. Hello? Għajdlu chief. Buzu, isma, għandi wahda 1029, murra ċekkaħħa wahda. Ejja, Għandi bartek il-location. Bully King sailing, tlaq nissa. Kiert, ejla, għarra dal-bil. Ejja, għajlek xan għamlu. Mela ħat tħol int l-ewwel sewa. M'għandix esperjenza. Jħan tħol warajk ma tajt xejn, ħalli li nitkellem. Jekk tara tirġi għalik importanti li ma tersaqx miż-żob ta' nofs għax nibilaw jien, issint fik daqsalla. U dik jonqos nibilaw jien. Għallisni għandi kif toħroġ minn Pokémon Red u nfid-daqs Kristu. Ma danajlek. Ma tri. Tu, tri. Tlaqna.
SMDP, SMDP, friza, friza, friza. Kert ċizzuppa jgħamil, ersa għalla mizzabbanazna, għalli najdek ħanna. Xamil kert, friza? Oh, malaj nifriza ħajjen. Għottem kurnut. Oh, kert. Ej, warħada xamlu darna għaxċet biħ. Illalla xwaħda sebna kert. Oh, kert intu rajt jew. Waħda daw. Illalla men daw is-sexy eye robots. Daw men tqatrilhomna ilma tkun taf fejn dejt tqatrilhomna ilma jtuk ħaxja men tħoss ix-xokk jixroblok il-borza tal-bajb. Illalla kif ġiba għasel ġiba. Illalla Kert, għasnis dan emmen, kem ġetna tajba. Oh, Kert, mur ġibli bar mill-ilma minn dak il-birda barra. Għani xwijom iċċiċri l-lejla.